Aktar minn 270,000 turist żaru pajjiżna f'Ottubru. Din tfisser żieda ta' aktar minn 10% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li aktar minn 236,000 turist għażlu lil Malta għall-btala. 19,000 oħra kienu f'Malta għal skop ta' negozju. It-turisti li żaru pajjiżna minn stati membri tal-Unjoni Ewropea żdiedu b'aktar minn 9% għal kważi 224,000 meta mqabbel ma' Ottubru tal-2017. Il-maġġoranza tat-turisti kellhom bejn 25 u 44 sena. Il-total tal-jieli li qattaw it-turisti f'pajjiżna żdiedu b'8% meta mqabbel ma' Ottubru tas-sena l-oħra biex bekk laħqu kważi l-1,800,000 lejl. Il-maġġoranza tal-jieli t-turisti qattawhom fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni turistika. Matul dan ix-xahar it-turisti nefqu f'Malta 216 miljun euro li tfisser żieda ta' 3.3%. Iċ-ċifri tal-NSO juru li l-wasliet tat-turisti lejn Malta fl-ewwel 10 xhur tas-sena qabżu 2,300,000 li tfisser żieda ta' 15% fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Iċ-ċifri juru wkoll li bejn Jannar u Ottubru it-turisti ħallew f'Malta kważi 1,900 miljun euro, jiġifieri żieda ta' 8.6% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Ras għal ras it-turisti ħallew f'Malta 825 euro.